Fil-belt tagħna hemm ktieb imsejjaħ il-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Fih hemm imniżlin karattru li ma jitħassarx li ismijiet ta' dawk kollha li wara mewthom żgur jidħlu fit-tron tal-beatitudni. U tron m'għandux fil-belt tagħna min ismu mhux ukoll imqiegħed f'dal-ktieb. Fl-inkurunazzjoni tiegħi x'ħin ġejt magħżul mexxej ta' dawk kollha li għandhom jidħlu fil-glorja. X'ħin Alla fada f'idejja l-erwieħ kollha li għandhom ikunu mill-qwajn. B'tant ħlewwa qegħdli f'idejja il-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. O kemm ismijiet eżiż. Id is-setani biss u ebda id oħra ma kitbet f'dal-ktieb u kitbet l-ismijiet qabel kull mertu tagħhom. Fl-ewwel paġna qiegħed l-ewlieni fost il-predestinati għall-glorja, Kristu Ġesu. Imbagħad il-kbira Ommu. U f'din l-ewwel paġna hemm iddikjarati li kull min għandu ismu fil-ktieb tal-ħajja matul ħajtu jeħtieġ li jagħti qima u barka lil Marija Santisma. Digriet li hija stess esprimiet x'ħini qalet imbirka jgħiduli l-ġnus kollha. Barra mis-Sultan tas-sekli Kristu Ġesu u barra mis-Sultana Marija Santisma li kollox taħtom qiegħed, inkini jiena nara lejja mill-erwieħ kollha glorifikati minn Alla. Kemm jiena wkoll glorifikat mill-arusa bla teba ta' Kristu, il-Knisja tal-Papa li sejjaħli kuljum, anzi bla ma tieqaf, persważa mill-qawwa li biha żejjinni Alla.